10 music events għal darbohra ser ikunu qegħdin itellaw il-kunċerti Summer Last Music Festival f'Ħalaxa li se jerġa' jkun maqsum fuq 3 ijiem, id-9, l-10 u 16 ta' Mejju. Bħalissa jiddejjin l-aħħar preparamenti biex kollox kun lest u dan il-festival jitgawda fil-qalba tar-raħal ta' Ħalaxa propju f'Għaxaq Grounds biswit il-pjazza ewlenija. Is-separju jiftaħ permezz ta' Chris Norman tal-grupp Smokey. Is-serata ser tiftaħ bis-sem tal-grupp Different Minds waqt li il-warm-up ser isir minn DJ Alex Grek. Jala is-serata DJ Pierre Cordina. Imbagħad is-sibt ta' 10 ta' Mejju dawk kollha preżenti ser ikunu jistgħu jiddevertu flimkien mal-kantant Naplitan Gigi D'Alessio. F'dan il-kunċert wieħed ser igawdi kanzunetti famużi Taljani. Jiftaħ is-serata b'kunċert sieħ Ivan Grek imkien mal-band tiegħu fil-waqt li jagħlaq is-serata DJ Ziggy. U fis-16 ta' Mejju jsir l-aħħar kunċert li jieħu lil dawk preżenti għas snin disajnijiet permezz tas-sem ta' artisti differenti minn madwar id-dinja. L-organizzaturi ħabbru wkoll li ser ikun hemm żoni bla ħlas fejn tintalab biss donazzjoni b'riżq darbjorn.